It-tieni ħadd ta' Mejju huwa jum li fih f'pajjiżna niftakru fl-ommijiet kollha b'rigali tradizzjonali bħal fjuri u ċikkulatini jew forsi rigali aktar kontemporanji. Jum l-om ifakkar lil dik il-persuna li tieħu ħsieb li t-tarbija sa mitwelid. Tista' tkun om li għal 9 xhur sħaħ ġaret f'ġufa weldet tarbija mixtieqa u mistennija. Tista' tkun ukoll dik ix-xbejba li ma kellix pjanijiet li trabbi. Tista' tkun dik il-mara li wara ħafna snin ta' tbatija u meta kienet kważi qatet qalba, fl-aħħar ħadnet it-tarbija tant maħbuba fi ħdana. Tista' tkun dik li wara 9 xhur rat ħarsa tankwiet fuq uċuħ it-tobba mal-wasla tat-tarbija tagħha u ndunat li ħajjitha mhux se tkun faċli f'din id-dinja għaliex ser tinbidel mill-lejl għan-nar. U tista' tkun ukoll dik il-mara li wara tant stennija id-dinja tagħha swiedet b'telfa li għaliha ħadd qatt ma jista' jsabbara. L-omm mhix biss dik il-persuna li weldet tarbija, imma dik il-persuna li b'xi mod ħabbet u ħadet ħsieb mhux biss lil uliedha, imma iktar minn hekk. Hija dik il-mara li ħadet ħsieb membru tal-familja meta kien ma jiflaħx, li daret bil-ġenituri tagħha stess hekk kif l-irwol inqalbu kellha ddurib dawk li tawa l-ħajja daqs li kieku kienu tagħha. Jew dik li ddur tħobb u toż l-anzjani bħalma om toż tarbija ġdida. Għax l-om mhix bil-fors dik li weldet imma dik li toż il-ħajja tindokra u tħobba. Dan is-sentiment qasmu wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta fuq Facebook u anke f'intervista fuq Net Television sellem il-memorja ta' ommu l-Aziza u fakkar fl-imħabba u fl-għoża li hija tagħtu matul ħajtu. Dan fil-waqt li awgura lill-ommijiet kollha li tul il-jum tal-ħadd iċċelebraw jum l-omm. Titilfux opportunità li tkunu ħdejhomkom, li tkellmu lil-omkom, li tgħidu lil-omkom li tħobbuha, li tirringrazzjawha. Speċjalment jekk m'intkomx qegħdin tkellmu għal xi raġuni jew oħra. Warbu dawn id-differenzi qabel ma jkun tard wisq. L-omm ta' kulħadd, anke ta' l-omm li tkun żbaljat, hija speċjali. Desiree Grech, Net News.